B'investiment ta' madwar €500,000 biex iġmielu x-xogħol infrastrutturali fil-bajja pittoreska ta' Xwejni f'Għawdex. Ix-xogħol jinvolvi żewġ proġetti li jikkumplementaw lil xulxin, hekk kif qed jinbena mill-ġdid il-ħajt li jdawwar il-bajja kif ukoll inbniet mill-ġdid Triq Għajn Mhelel, triq ewlenija li mir-raħal taż-Żebbuġ twaslek sal-bajjiet ta' Xwejni u l-Qbajjar f'Marsalforn. Is-Sindku taż-Żebbuġ jirringrazzja lill-Ministeru għal Għawdex li sema l-karba tar-residenti u fil-fatt jinsab lest ix-xogħol ta' asfalt u bdil ta' servizzi f'din it-triq. Ir-residenti tagħna kienu qegħdin ibagħtu ħafna minn din it-triq, speċjalment biex jitelgħu u kienet fi stat perikoluża, imma fl-aħħar waslet din it-triq biex dak issa li qegħdin naraw bajnejna u qegħdin immissuh b'idejna qegħdin ingawdu il-lokalità tagħna. Triq Għajn Mhelel tgħaqqad il-lokalità taż-Żebbuġ ma' Marsalforn u x-xogħol fuqha sar bħala parti minn proġett usa li qed jibdel wiċċ it-toroq fil-gżira ta' Xogħlijiet. Proġett Għawdex toroq fil-lokalità tiegħek tikkomprendi madwar 80 triq madwar Għawdex kollu fejn uħud minnhom huma lesti oħrajn qegħdin isiru f'dawn il-ġranet ukoll u hemm oħrajn illi għaddej il-proċess tat-tendering u allura x-xogħlijiet se jibdew minn hawn u ftit ġimgħat oħra. Il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana innutat li lil minn dan ix-xogħol qed issir ukoll ħidma fil-promenat ta' Marsalforn li se tiswa madwar €3 miljun. Barra minn hekk se jsir xogħol fuq il-breakwater u l-parkeġġ fejn diġà ġiet sottomessa l-applikazzjoni għand l-Awtorità tal-Ippjanar. Temet tfakkar li fl-aħħar budget il-Ministeru għal Għawdex ingħata allokazzjoni rekord għal bini mill-ġdid jew riġenerazzjoni ta' toroq f'Għawdex li jammonta għal €10 miljun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.